milena jelisnulek Lisbahan yalin tisġet mazmin Hayre mulej Hayr nibmewt ħassar nubna U tajtna l-ħajja Wiseb fil-qawmin Fik il-qana biex malek mal-qawma Niksbu r-rebħa f'saltnatek bl-atmin Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzja lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U t-leżis l-lum qegħdin nofru til-Quddiesa għal-Ruħ Nikola, Karmena u Marija Sant. Fil-Vanġelu l-lum se niltaqgħu ma' Ġesu iwettaq miraklu ieħor, it-kattir tal-ħobż. Jew nitolbu l-mulejjenna biex anke f'dan iż-żmien li qegħdin ngħixu nitalmu nafdaw aktar fih u fl-istess ħin nofrulu x-xejn tagħna. Għax b'dan il-ftit u jista' jagħmel ħafna. U biex nitħejju tajjeb għal dan il-misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Mulej ħnina. Kristu ħnina, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna, u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, int biex taħlisna mis-seta tal-għadu tagħna, rid li jibnek jieħu l-mewt tas-salib għalina. Għatililna għaddejja tiegħek il-grazzja tal-qawmina l-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix fi saltam fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien wieħed Fariżew jismu Gamaliel mgħallem fil-liġi u miġjub mill-poplu kollu qam fis-Sinedrju u ordna li l-apostli joħorġuhom il-barra għal ftit. Imbagħad qal lil sħabu, irġiel ta' Iżrael, iftħu għajnejkom ser tagħmlu lil dawn in-nies. Ftit jemilu qam tewda u beda jgħid li hu xi ħaġa u madwar 400 raġel qablu miegħu. Dan qatluh u daw kollha li kienu marru warajh tferxu u ġew fix-xejn. Warajh ġie Ġuda il-Galilew fi żmien iċ-ċensiment u ġibet poplu sħiħ warajh. Il-dan ukoll qatluh u xterdu daw kollha li kienu marru warajh. Fuq dan li ġara issa ngħidulkom, ħallukom minn dawn in-nies u itilquhom. Għax dan il-ħsieb jew ħidma tagħhom jekk ġejja mill-bniedem għad tisfa fix-xejn. Imma jekk ġejja minn Alla ma jistħoqilhomx teqirduhom. Araw li ma ssibux ruħkom qegħdin teħduha kontra Alla. Imbagħad qagħdu fuq il-barir tagħhom, sejħu lill-apostli qudiemhom u wara li tawhom is-swat ordnawlhom li ma jitkellmux fuq l-isem ta' Ġesu imbagħad telquhom. Iżduma ħarġu minn quddiem is-Sinedrju ferħana tal-li ġew meqjusa bħala nies li jistħoqilhom ikunu immaqdra minħabba l-isem ta' Ġesu. U kuljum fit-tempju u fid-djarhom kienu jgħallmu u jxandru bla wafqien li Ġesu hu il-Messija. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Ħaġa waħda tlabt il-mulej li nammar fid-dawl tiegħu. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Minn min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi. Quddiem min għandi nitwerwer?
Ħaġa waħda tlabt lil mulej, ħaġa waħda nfittex, li nammar f'dar il-mulej tul il-jiem kollha ta' ħajti. Biex nitaxxa bil-ħlewwa tal-mulej jien nħares lejn it-tempju tiegħu. Nemmen li qed nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek. It-tama fil-mulej. Alleluja, alleluja. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, Ġesu telaq lejn in-naħa l-oħra tal-baħar tal-Galilea jew ta' Tiberija. Ħafna nies marru warah għax raw is-sinjali li kien jagħmel bil-fejqan tal-morda. Ġesu tela fuq l-għoljiet u qatem bil-qiegħda mad-dixxiepli tiegħu. Kien qrib il-Għid, il-festa tal-Lud. Ġesu refa' għajnejh, lemaħ kotra ta' nies ġejja leh, qal lil Filippu: "Mnejn nixtru il-ħobż biex dawn ikollhom x'jieklu?" Dan qalulu biex jipprovah, għax hu kien jaf sejjer jagħmel. Filippu wieġbu: "200 dinar ħobż ma jkunux biżżejjed għalikom biex kull wieħed minnhom jieħu xi ftit." Wieħed mid-dixxiepli tiegħu, Indrih u xmum Pietru qallu: "Hawn tfajjel li għandu 5 ħobżiet tax-xejr u 2 ħutiet żgħar. Imma dawn x'inhuma għal daqshekk nies?" Għedu n-nies bil-qiegħda, qal Ġesu. Dik in-naħa kien hemm ħafna ħaxix, għalhekk in-nies xi 5,000 raġel għadu bil-qiegħda. Ġesu ħal ħobżiet rat il-ħajr u qassamhom lil dawk li kienu bil-qiegħda. Hekk ukoll għamel bil-ħut u kulħadd ħa kemm ried. Meta xebgħu Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: "Iġbru l-loqom li baqa' biex xejn ma jinħelam." Marru jiġbruhom u imlew 12 il-qoffa bil-loqom li kien fadlilhom in-nies mill-5 ħobżiet tax-xejr wara li kienu kielu. Għalhekk dawn in-nies meta raw dan is-sinjal li jagħmel Ġesu qalu: "Dan hu tassew il-profeta li għandu jiġi fid-dinja." Imma Ġesu meta ntebaħ li kienu ġejjin biex jeħduh bil-fors ħalli jagħmluh sultan, reġa' warrab waħdu lejn l-għoljiet. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Hekk fil-qari tal-lum nistgħu ngħidu għandna 2 movimenti. Se nibda mill-Vanġelu li għadna kemm qrajna. Dal-Vanġelu jagħmlilna kuraġġ. Jagħmlilna kuraġġ biex ma niddejqux noffru l-affarijiet żgħar li jkollna lil Alla. Alla jista' jagħmel kollox, però għandu bżonn li nagħtu ftit ix-xejn tagħna. U ħafna drabi l-ħażin hemmhekk jibblokkana. Tiġina idea biex nagħmlu xi ħaġa, imma mbagħad jibda jġibilna l-iskużi. M'intix kapaċi. Għandek dan in-nuqqas, għandek in-nuqqas ieħor. U permezz ta' dan jipprova jaqtgħalna qalbna. X'in naraw l-istorja anke mill-aspett mill-personaġġi tal-Bibja, nindunaw li dawn il-personaġġi kbar ma kinux xi nies perfetti. Pereżempju Mosè, nafu li kien itemtem. San Pawl jgħidu li kellu difett anke fil-vista, fil-mod kif kellu għajnejh. L-Apostli kulħadd kellu n-nuqqas tiegħu. U nibqgħu sejrin hekk u anke kull wieħed u waħda minna. Però l-importanti dan li jgħidilna il-Vanġelu llum u li l-ftit li jkollna nofruh. L-Apostli kellhom joffru dawk il-5 ħobżiet tax-xejr u ż-2 ħutiet biex imbagħad il-mulej kattar
dak il-ftit li huma offrew. Jew illum mela nitolbu l-mulej biex il-ftit li għandna ma niddejqu qatt nofruh. U jekk il-ħażin jew xi ossessjoni tagħna iġibulna d-dubji, ejjew nibqgħu għaddejjin nirfsu fuq dak id-dubju u nimxu. Da ma jfissirx li nkunu arroganti, le, imma li nkunu konxi biex id-donni li għandna ftit jew ħafna nużawhom għal ġid tal-oħrajn. Imbagħad għandna wkoll l-ewwel qari li qrajna mill-Atti tal-Apostli li għandna xi ħaġa oħra li tagħtina kuraġġ. Dawn l-Apostli, dawn in-nies is-Sinedriju jagħmlu raġunament uman ħafna. Però dan jiġri wkoll fil-ħajja tagħna. Kien hemm dawn l-Apostli ġodda fi żmienhom qegħdin jippritkaw il dan Ġesu b'huma qegħdin jippruvaw wafquhom. Però mbagħad jagħmlu raġunament. Jekk di l-ħaġa ġejja min-nies tieqaf, issir fix-xejn, jekk ġejja minn Alla din tibqa'. U din ġrat ħafna drabi kemm fl-istorja tal-umanità, kemm ukoll fil-Knisja. Xi kultant tinbet persuna fl-istorja tad-dinja, fl-istorja tal-pajjiżi li tkun qisha s-Salvatur. Tmut, tispiċċa mill-poter, kulħadd jinsija, għandna figuri kbar fl-istorja, anke l-istess Rumani, l-istess Hitler, l-istess ċerta nies anke fl-istorja riċenti. Meta ma ħaġa ma tkunx ġejja minn Alla tkun ħaġa biss tad-dinja, bbażata fuq il-kriterji tad-dinja tosfor fix-xejn. Imbagħad hemm il-pjan ta' Alla. Alla li tidher anke fil-ħajja ta' Ġesu, tidher ukoll fil-ħajja tal-Knisja, li għalkemm ikun hemm persekuzzjonijiet, għalkemm xi kultant ikun hemm organizzazzjonijiet sħaħ, kemm lokali kif ukoll fuq livell internazzjonali biex jifgaw, biex bl-Ingliż jagħmlu sabotaġġ ngħidu lill-Knisja u lit-tagħlim tal-kelma t'Alla, tkun inizjattiva li forsi tferi dejjem ftit lill-Knisja, però kif tallimna wkoll l-istorja tal-passjoni, il-mewt u l-qawmien, imbagħad wara dak il-feriment toħroġ il-glorja u tkompli titqawwa u tkompli tiġi purifikata. U dan hu messaġġ sabiħ li jgħid is-Sinedriju llum fl-ewwel qari li jekk ġej minn Alla l-affarijiet jibqgħu, jekk tkun xi ħaġa tal-bnedmin tosfor fix-xejn. Għalhekk jew nitolbu l-Mulej jagħtina l-grazzja biex aħna qatt ma nibżgħu qatt ma nifqu nieħdu l-inizjattivi tagħna. Jekk inizjattiva hi tajba u tkun ġejja minn Alla anke jekk maħniex kapaċi, dik titkompla, jekk ma tkunx ġejja minn Alla, nkunu ħadna baddikata tallimna xi ħaġa minnha, però mbagħad tosfor fix-xejn. Għalhekk jew nitolbu l-Mulej jkompli u jerġa' jibgħat fina l-Ispirtu Qaddis tiegħu biex aħna ma nifqu qatt nagħmlu t-tajjeb fil-linja tal-verità. Fiskiet nitolbu fuq dan. U flimkien ma' dan ejjew irresqu t-talbit tagħna, ejjew nofru s-sitwazzjoni li fija qegħdin ngħixu, ejjew nitolbu l-erf b'mod speċjali fuq dawk li qegħdin jieħdu ħsieb fuqna l-koll biex nagħmlu deċiżjonijiet tajba ħalli din il-pandemija ma tinfirix u fuq kull persuna tad-dinja. U l-qawwa biex dawk li l-Mulej jinebbaħ b'mediċina b'metodi b'alternattivi biex din il-pandemija tieqaf, jagħtihom il-qawwa biex dak li jkunu sabu dak li jkun nebbaħhom iwassluha l-prattika u mhux jiġi mwaqqaf minn oħrajn li forsi jkollhom interessi differenti. Nirreferi b'mod speċjali għal farmaceutika internazzjonali li ħafna drabi tkun trid timmanipula biex anke il-mediċina tieqaf jew tgħaddi minn għandhom biss. Ekk jew nitolbu l-Mulej ukoll għal dawk kollha li qegħdin ibatu permezz ta' din ċirkustanza, il-morda ukoll dawk li jieħdu ħsiebhom. Nitolbu dan kollu
bi Kristu Sidna. Amen. Sem l-aktar ħaj, fit-talba taraddi l-ħajr li jibnek għamillek, xinofra ġismu u demmu kol, fi-sagrifiċju mdemmi tal-Kalvarju, u missir Alla-ħaj, inrodu lek ħaj, fit-talba eukaristika ta' jibnek, ma' udin ġewa fi et nofru lek il-ġil li tak fi sagrifiċju tal-Kalvarju. It-tolbuħuti bil sagrifiċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk sagrifiċju għat tifħiru l-glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħen mulej għall-familja tiegħek, u ilqa' l-offerta li qiegħda tagħmillek. Għatija l-għajnuna u l-ħarsien tiegħek biex ma titlifx il-grazzi li qalet u tasal għall-lena ta' dejjem fis-sema. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq ta' sew mulej tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħakbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-Għid tagħna. Bieħu li tiddawl jitwildu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibien tas-salda tas-sema jinfetħu għal fidili, għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu qomna l-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-Għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinxġulek innu ta' glorja u bl-għeda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal ħobb sradd il-ħaj, qasam, tal id-dixxibli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħar kalċi reġerat il-ħajr tal id-dixxibli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajra xogħġibok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jina nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u
u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar f'Nikola, Karmena u Marija. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsabħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jiena talilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-lena u l-miċċa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf talla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Lil Kristu tal-ħdejja, jissit wissu l-tqan, rebi fuq il-mem, għawiet u setan, nannu għalenija, glorja u forija. Kristu għammi l-mem, Kristu jsaltan ħaj, Bejja wissa nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li jien tinsabta bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu,
kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Xerred dejjem u lej il-ħnina tiegħek fuq dawk li jinsalvajt u żommhom sħaħ taħt il-ħarsien tiegħek biex dawk kollha li nfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu jġarbu l-ferħ tal-qawmin tiegħu u li jgħix misaltan għal dejjem ta' dejjem. Ilmu lej magħkom u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku ilmu lej. U issejw nduru lejn Omna Marija u ejjew nitolbu dik it-talba li talbitna hi minn din il-kappella. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mberek il-frott ta' ġiftejk Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tal-Amma. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mberek il-frott ta' ġiftejk Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tal-Amma. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mberek il-frott ta' ġiftejk Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tal-Amma. Madonna ta' Pinu, itlob għalina. Spiritu Quddies li ħlaqna, ejja lil-moħda u lilna, jimla bil-grazzja tiegħek il-qlub li int ħlaqtilna. Int l-akbar don ta' Alla li tieqaf dejjem magħna. Għajn ħajja nar imħabba u qawwa tar-ruħ tagħna. Int qassam seba' doni, int miet il-leminija, tal-Missier minnhom wieħed, fik blerf l-snamonija. Ixelbi daw li sensi, kebbes l-qlub li mħabba, u saħħaħ dan ġisimna bil-mart li fih jitrabba. Bot minna żomm lilha